Qed nipproponu pakkett ta' proposti li jippremja negozjanti li jinvestu. Magħna se taħdmu iktar, aħjar u fuq kollox b'serħan tal-moħħ illi se jkollok opportunità daqs ħadd ieħor. Irriduk illi inti taħdem on a level playing field. Miegħek se nkunu fair mhux biss għaliex għandek dritt, imma għaliex hekk jixraqlek. Dan kien il-messaġġ ċar b'saħħtu ta' li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt business breakfast fir-Rabat bit-tema Miegħek għal Malta, fejn kien diskuss il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista, attività li għalija attendew diversi kandidati tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll għaqdiet u korpi kostitwiti. Preżentajna pjan ta' ħidma li huwa bbażat fuq viżjoni li dan il-pajjiż għandu bżonn. Dan il-programm elettorali mhuwiex tiegħi, mhuwiex tal-Partit Nazzjonalista, imma tagħna il-koll. Mhux programm illi se jkun qiegħed jgħin lili, jew se jkun qiegħed jgħin lilkom biss. Iżda li jkun qiegħed hemm biex natwaħ flimkien għal ġid, titjib u tisħiħ tal-poplu Malti u Awċi kollu u għall-Gżejjer eżiż tagħna. Fil-messaġġ tiegħu Bernard Grech saħaq fuq l-importanza li bħala pajjiż ikollna pjan u viżjoni. Huwa qal li kull deċiżjoni trid tittieħed fl-aħjar interess tal-poplu għaliex wasal iż-żmien li jkollna tmexxija matura u serja li tpoġġi fuq quddiem l-interess nazzjonali u l-ġid komuni. Meta kompla jispjega l-viżjoni tiegħu Bernard Grech sar li jekk il-poplu jażel lil Partit Nazzjonalista jkun bat messaġġ li jrid idawwar paġna ġdida u dak minnu nnifsu jibgħat messaġġ internazzjonali li jpoġġina lura fit-triq it-tajba. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-viżjoni tiegħu ta' 10 setturi ekonomiċi ġodda li jrendu valur miżjud pagi aħjar. Jiena naħseb li l-politika serja wassal u matura titlob li ma nitkellmux b'dan il-mod. Jien mhux se ngħidlek se nkunu l-aqwa fid-dinja, mhux se ngħidlek se nkunu l-aħjar, imma se ngħidlek illi se nkunu minn ta' quddiem. Se ngħidlek li se nkunu mill-aħjar. Se ngħidlek li se nkomplu qegħdin naraw li kulħadd jimxi il-qudiem imma verament kulħadd jimxi l-qudiem. Għalija mhux biżżejjed li jkollok xi ħadd jaħdem 9, 10, 12, 13 sija kuljum biex imbagħad imur id-dar jiekol jorqod. Dak il-persuna jien ma rridux biss jaqla l-flus, ma rridu jgħix, mhux biss jeżisti, ma rridu fuq kollox ikollu ċans illi gawdi lill-leżiż tiegħu. Il-business breakfast li organizza l-Partit Nazzjonalista kien indirizzat minn Claudio Grech li koordina l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Il-politikanti jaħsbu fl-elezzjoni li jmiss, però l-istatisti jaħsbu fil-ġenerazzjoni li jmiss. Claudio Grech tkellem dwar il-ħolqien tal-ġid u insista li l-programm tal-Partit Nazzjonalista huwa pjan ta' ħidma fuq medda ta' 5 snin. 10 setturi ġodda li gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista se jipprovdi fond inizjali ta' biljun euro li minnu nnifsu dan il-fond se joħroq investiment ta' 2 biljuni dan se jwassal għal aktar talent u pagi aħjar.